Basket illi instab quddiem is-sala ta' tluq tal-ajruport qajjem suspett hekk kif dan kien ilu għal ħin twil abbandonat. Hekk kif fl-aħħar jiem żdiedet is-sigurtà fl-ajruport minħabba t-tedditi li jista' jkun hemm fuq dan il-post strateġiku, il-ħamis wara nofsinhar ittieħdu l-prekawzjonijiet kollha parti mill-ajruport tiġi evakwata. Min informazzjoni li kiseb One News minn fuq il-post jirriżulta li kienu għal-ħabta tal-5:15 wara nofsinhar x'kien il-pulizija ġew informati li fuq l-istage li hemm barra l-ajruport hemm basket iswed illi ma kienx akkumpanjat. Għaldaqstant minnu fih issejħu l-membri tal-Explosive Ordnance Disposal tal-Forzi Armati kif ukoll il-membri tat-tifi tan-nar li huma stazzjonati fl-ajruport. Permezz tal-kameras tas-sigurtà li hemm madwar l-ajruport instab li l-basket kien ilu abbandonat fuq l-istage għal madwar satejn. Dan iktar qajjem suspett u għalhekk wara li n-nies kollha li kienu fl-akwati ġew evakwati bdiet l-operazzjoni sabiex jinfetaħ il-basket. Soldat mill-EOD avviċina l-basket u permezz ta' apparat speċjali fetħu u nstab li fih kien hemm ħwejjeġ, par żarbun, stopwatch u dokumenti personali. Ir-riżulta li l-basket huwa ta' turist illi x'aktarx insieħ warajh. Għalhekk il-basket ingħata f'idejn l-awtoritajiet tal-ajruport sabiex jintraċċjaw il-passiġġier u jaraw jekk dan kienx telaq minn Malta jew kien għadu kemm wasal f'pajjiżna. Rapport ta' dan il-każ qed jitħejja mis-surġenti Hadrian Sultana u Mario Spiteri stazzjonati fl-assa tal-ajruport. Għalkemm ġiet evakwata parti mill-ajruport ma ġewx affettwati titjiriet.